Waqt żjara fl-Iskola St. Joseph Mater Boni Konsilji f'Raħal Ġdid, is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet ħabbar li fetħu l-applikazzjonijiet għal 64 miljun euro fondi Ewropej għal tisħiħ fis-settur edukattiv f'pajjiżna. B'dawn il-fondi se jkunu jistgħu jsiru proġetti li jagħtu aktar għodod diġitali bħal laptops u tablets lill-istudenti tagħna. Stakeholders fil-qasam jistgħu japplikaw għal dawn il-fondi biex inħolqu metodi edukattivi varji u alternattivi lilin mill-akkademiku. Dawn il-fondi se jgħinu wkoll biex ikun hemm aktar opportunitajiet għall-istudenti u bekk ikunu jistgħu jirnexxu u jissaħħu l-ħiliet tagħhom bitħejjija għal karrieri ġodda. Dawn il-fondi jgħinu biex ikun hemm aktar taħriġ ta' kwalità għolja u aktar inklusiva. Dr. Bonnet spjega kif jistgħu jsiru proġetti oħrajn li jtejbu s-sistemi edukattivi fil-waqt li jkun hemm opportunitajiet ta' boros ta' studju għal edukazzjoni avvanzata li tinkludi f'livelli ta' masters u PhDs. Jistgħu jsiru proġetti f'teknoloġiji diġitali bħal parti mill-kurrikulu nazzjonali fih dan l-iskola obbligatorja. Fil-waqt li tkellem mal-istudenti tal-5 u 6 sena skolastika, Dr. Bonnet trab mod prattiku l-użu tal-għodod diġitali eżistenti fil-klassijiet u spjega kif il-Gvern jemmen bil-fatti fil-potenzjal tal-istudenti Maltin u Għawċin u għalhekk irid ikompli jassigura investiment xieraq fis-sistema edukattiva ta' pajjiżna fosthom billi jagħti l-fakultà biex l-istudenti sa minn età żgħira iħadnu aktar teknoloġiji diġitali. Is-Segretarju Parlamentari tkellem dwar l-inizjattiva One Tablet per Child fejn l-istudenti Maltin gawdew minn madwar 12,000 tablet jew laptop b'investiment ta' 11 miljun euro kofinanzjati minn fondi Ewropej. Din is-sejħa li ħriġna llum tkompli żżid mal-commitment li għandu l-Gvern li juża l-fondi Ewropej propju fit-tfal tagħna, fiż-żgħażagħ tagħna. Din il-kol se twassal biex nibdew inħarsu lejn investiment 64 miljun illi jara li minnu konċernat joħroġ dawk l-iskemi li hemm bżonn kemm ta' scholarships fuq livell iktar għoli ma kif ukoll fuq investimenti fit-teknoloġija. Bħalissa qegħdin naħarsu propju l-laptops biex bekk dak li l-Gvern kien ipproponna fil-manifest elettorali bħala nfiq l-edukazzjoni jgħaddi wkoll tru investiment qawwi mill-fondi Ewropej. Is-Surmas ta' St. Joseph Mater Boni Konsilji Dr. Kenneth Vella wera s-sodisfazzjon tiegħu li Malta se tkompli tinvesti fl-edukazzjoni ta' wliedna li huwa ferm kruċjali fid-dinja tal-lum u tal-ġejjieni.